Veru każ tal-ħmar il-Makusi dura li id-dubbien għal mara ta' 51 sena li tbati minn marda serja u li xarejn ilu tilfet xortija meta rmiet il-biljet rebbieħ tal-logħba tal-Kwaterno li barbut magħha kien hemm il-premju sabiħ ta' 820,000 euro. Il-mara Natalie Bonnici fetħet kawża kontra l-kumpanija Moltaco biex tingħata l-premju tal-lotterija li telet fit-18 ta' Mejju li għadda. Fir-rikors li resqet il-qorti Bonnici qalet li kien ilha 9 xhur tilab l-istess numru minn banka tal-luttu fil-qawra, iżda l-biljett rebbieħ m'għadux għandha 10 remietu. Bonnici qalet li dakinhar li telet il-lotterija ma ntebħitx li qatet il-lotterija. Qalet li l-għada binna ddaħħal l-isptar b'emerġenza u jumejn wara ddaħlet l-isptar biex sarilha intervent mediku b'rabta mal-kundizzjoni medika serja li tbati minnha. Qalet li wara li ħarġet mill-isptar marret tagħmel bħas-soltu billi tilab il-pakkett ta' biljetti li kellha u bħas-soltu sit il-banka skenjahom minflokhom tal-biljetti l-ġodda, hawnhekk rema l-biljetti r-rebbieħ. Bonnici qalet li fil-fixkla ta' dak li kienet għaddejja minnu fil-ġimgħa ta' qabel ma ntebħitx li l-biljett rebbieħ spiċċa fiż-żibel. Bonnici talbet lil qorti biex tordna lil Moltaco tagħtiha l-premju għax qed issostni li mis-sistema tal-kumpanija tista' titraċċa li l-aħħar biljetti li xtrat ġew skenjati mill-biljett rebbieħ li spiċċa fil-landa taż-żibel. Hija talbet ukoll lil qorti biex ma tgħaddix il-premju lil fond tal-kawżi ġusti qabel ma tinqata' il-kawża. Għal Bonnici qed jidher l-avukat Carlos Borg. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.